It-tmexxija tal-Istat taħt il-lenti tad-dekan tal-Fakultà tal-Liġi, il-Professur Kevin Akulina. Akulina li ftit tal-jimilu kiteb fuq ta' proposti biex il-kontabilità ministerjali tiġi regolata mill-liġi, issa kiteb dwar x'għandna nistennew minn tmexxija qlija tal-Istat. Jikteb dwar is-saltna tal-Istat jew kif inhi magħrufa bħala rule of law illi għandha tigwida it-tmexxija tal-Istat. Jgħid illi fajn il-liġi kulħadd għandu jitqis l-istess, jisħaq illi d-dinjità umana għandha tiġi rispettata u l-libertajiet ħiels għandhom jiġu issalvagwardjati. F'dan kollu d-deċiżjonijiet il-kbar għandhom jittieħdu wara d-diskussjoni mas-soċjetà ċivili. Dan huwa dak li jagħmel stat imsejjes fuq il-prinċipji tad-demokrazija, stat li jġib is-saħħa tiegħu mis-sovranità tan-nies u għalhekk irid jirrispetta lin-nies. Fi żmien fejn bħalissa d-diskussjoni f'pajjiżna tiddur dwar tmexxija qlija u kontabbli, il-Professur Akulina f'artiklu fuq il-Ġurnal The Times jgħid hekk. Is-saltna tad-dritt titlob li l-Istat inkluż l-amministrazzjoni pubblika tkun suġġetta għal-liġi. Din jgħid il-Professur Akulina għandha tipprovdi mezzi effiċjenti ta' infurzar. L-istess amministrazzjoni pubblika jgħid il-Professur Akulina għandha tmexxi brida tajba b'mod ġust u mingħajr ma tħares lejn wiċċ ħadd. Isemmi l-ispejjeż żejda u d-dewmien żejjed biex in-nies jieħdu dak li bidritt huwa tagħhom. Jgħid li l-Istat jagħtem biex jiddefendi lin-nies u jgħin lin-nies mingħajr ma jdaħħalhom fi spejjeż żejda inkella dewmien żejjed. Dan huwa dak li jiddistingwi soċjetà demokratika minn waħda li timxi fuq il-liġijiet tal-ġungla. Jikkonkludi id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi.